Il-Prim Ministru Robert Abela indirizza attività kommemorattiva fl-okkażjoni ta' 30 anniversarju ta' Thermoplastics Limited f'Malta. Fl-indirizz tiegħu rrimarka li s-settur tal-manifattura huwa wieħed li joħloq karriri u opportunitajiet għal ħafna ħaddiema Maltin u Għawċin. Innota li pajjiżna laħaq tragward importanti meta rreġistra l-ogħla rata ta' impjiegi fl-Unjoni Ewropea frott deċiżjonijiet strateġiċi li tieħdu tul dawn l-aħħar snin. U għażid jgħid li l-manifattura baqgħet toħloq impjiegi, baqgħet kompetittiva u mistenni li tkompli tolli l-livell tal-kwalità. Il-Prim Ministru nnota kif din il-kumpanija espandit l-operat tagħha lil hinn minn xtutna fir-reġjun tal-Mediterran u rnexxielha tibni networks kummerċjali kbar. Thermoplastics Limited timpjega aktar minn 250 persuna f'Malta u fit-Tunezija u tipprovdi prodotti lil klijenti kemm lokali kif ukoll barranin fis-settur tal-ġugarelli tal-karozzi tal-Smart Technologies kif ukoll tal-kostruzzjoni. Dr. Abela rrifera wkoll għal Viżjoni Malta 2050 li tħares lejn il-manifattura bħala pilastru ta' eċċellenza. Fl-istess waqt qal li se jkompli jinċentiva iż-żewġ trasformazzjoni ewlenin li rridu jkomplu jmexxu l qudiem l-industrija, dik diġitali u dik ambjentali. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri saħaq li l-investiment fit-teknoloġiji avvanzati juru li Thermoplastics qed ħares il qudiem u tinvesti fil-futur.